It-tfal kollha għandhom id-dritt fundamentali li jgħixu f'ambjent ta' mħabba li joffrilhom futur li jilħaq l-aspirazzjonijiet tagħhom. Iżda mill-kliem għal fatti hemm baħar jikkumbatti huma miljuni tfal madwar id-dinja li spiċċaw abbandonati f'ċirku vizzjuż ta' problemi soċjali. L-Aġenzija Appoġġ f'Malta tagħmel ħafna xogħol biex flimkien ma' ġenituri prospettivi toffri futur aħjar lil dawn it-tfal żvantaġġati. Permezz ta' ktieb Perla li ġie ppubblikat il-ġimgħa filgħodu, l-Aġenzija tħares lejn integrazzjoni aktar b'saħħitha ta' tfal adottati u oħrajn taħt foster care fl-isferi kollha ta' madwarhom. B'dedikazzjoni li tfal kollha fil-bżonn ta' familja, Perla jirrakkonta l-istorja ta' tifla ċkejkna li ssib familja ġdida lesta li tindukra wara li dik oriġinali bdiet tesperjenza diffikultajiet. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Hija intenzjonata li dan il-ktieb jilħaq kemm it-tfal li huma adottati, imma aktar u aktar dawk it-tfal oħrajn illi jaċċettaw bħala ħbieb tagħhom u jkunu parti integrali ta' integrazzjoni bejn il-tfal li jkunu adottati ma' tfal oħrajn fil-post tal-iskola, fil-post tal-isports, fil-post ekstrakurrikulari li jista' jkollhom. Il-Ministru fisser kif il-pajjiż irid joffri liġijiet li faċilitaw l-adozzjoni ta' tfal, iżda dan mingħajr ma jimmina l-proċess ta' verifikazzjoni tal-koppja jew persuna li tkun se tadotta. F'dan kollu l-interess ta' tfal għandu jibqa' fuq qudiemnet. U għatenna l-impenn tal-Gvern li jkompli bit-taħdidiet ma' pajjiżi terzi biex inaqqas il-burokrazija li ħafna drabi kollhom jaffaċċjaw il-ġenituri prospettivi dejjem fl-aqwa interess ta' tfal żvantaġġjati. Il-ktieb Perla sar bl-għajnuna finanzjarja tal-Bank Ċentrali ta' Malta.